żgur li jinteressak li pajjiżna jkun aħjar. Żgur li jinteressak li intu l-eżistijak tkunu aħjar. U allura umilment nitolbok biex tafdani fit-tmexxija ta' dan il-pajjiż. Biex inkunu nistgħu nwettqu din il-viżjoni li żgur se tagħmillek ħajtek ħajjet l-eżistijak u dan il-pajjiż li aħna tant inħobbu aħjar. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta għal darb'oħra kien intervistat minn media indipendenti din id-darba waqt il-programm Wiċċ in Bwiċċ fuq l-istazzjon F-Living. Aħna għandna fiduċja fikom. Aħna għandna fiduċja fin-nies tan-negozju, aħna għandna fiduċja fil-ħaddiema, aħna għandna fiduċja f'min jinvesti fil-pajjiż, aħna għandna fiduċja f'min jiżviluppa il-proprjetà, aħna għandna fiduċja f'min għandu esperjenzi u ħiliet fis-snajja, aħna għandna fiduċja u aħna nemmnu fil-ħiliet ta' min għandu l-arti, min ikanta, min jikkomponi. Waqt dan il-programm, Bernard Grech kompla jispjega f'aktar dettall diversi proposti li għandu l-Partit Nazzjonalista fil-viżjoni tiegħu għal Malta fosthom dwar l-għoli tal-ħajja. Għalhekk irridu ninvestu fl-ekonomija, għalhekk irridu noħolqu 10 setturi ekonomiċi ġodda, għalhekk irid ikollna ekonomija reżiljenti u mhux noqogħdu biss nisselfu kif qed jagħmel dal-gvern, u mbagħad jekk jinqalgħu kriżijiet, dawk il-kriżijiet tiddilja magħhom imma jsibuk b'saħħtek. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-proposti tiegħu dwar il-VAT u kontribuzzjonijiet oħrajn. Nintrabtu għax dik hija kelma nżomma. Li mhux se nollu l-VAT, mhux se nollu kontribuzzjoni soċjali u laqqas it-taxxa, anzi se nkunu qegħdin inniżlu t-taxxa minn 35% għal 25% għal kulħadd, kemm għal min għandu kumpanija u kemm għal min iħallas it-taxxa personalment u m'għandux kumpanija. Il-Labor qed jgħidlek għall-kumpaniji biss. Imma mbagħad ħanerġgħu nniżlu għal 15% għal dawk il-kumpaniji li jerġgħu jinvestu fil-kumpanija tagħhom sa massimu ta' 500,000 euro u allura t-taxxa hemmhekk flok minn 35 tinżel għal 15. U spjega kif il-viżjoni holistika tal-Partit Nazzjonalista se tħalli aktar flus fil-bwiet tal-familji. Konvint u determinat li lilek non lilek l-inkam tiegħek, li inti kollok living income li jfisser li kollok income tħul adekwat li permezz tiegħu inti tkun tista' tgħix ħajja deċenti. Waqt din l-intervista ma' Karl Bonaci, Bernard Grech kien mistoqsi wkoll dwar il-mod li bieħed imexxi l-kampanja elettorali tiegħu Robert Abela. Saru negattivi, qed taraħ iċ-ċiklu? Mela kienu pożittivi u dejjem progressivi mixin quddiem u kienu jgħiduna negattivi. Issa nbidlet l-istampa. Issa ħana pożittivi, proattivi u għandna viżjoni nafu fejn iridu mmorru x'iridu nagħmlu. U nistgħu wkoll noħolqu 10 setturi ekonomiċi ġodda u nafu kif u se nwettquhom jekk ituna l-fiduċja n-nies. Huma sfortunatament saru jikkritikawna, jikdbu, jispinjaw u jattakkaw dak kollu nagħmlu m'għandhomx viżjoni kif ħajolqu il-ġid. Kinko Tajjer, Net News.